Fil-katekezi tagħna llum eżisti ser inkompli nirrifletti magħkom dwar il-fidi qed neħdu dimensjonijiet differenti tagħha bħala ejjun anke għat-tiġdid tal-Knisja fil-ħajja tagħna. Ħalli l-Knisja tkun sabiħa. Ħalli l-Knisja tkun dak li Ġesu jixtaq tkun. Wieħed mit-titli sabiħ tal-Knisja hija l-arusa ta' Ġesu. L-arusa kemm sabiħa li tkun tixbaħ il-Ġesu, tkun tixbaħ lilu. Wieħed mill-aspetti hekk sabiħ li bħalma Ġesu kellu din il-fidi sħiħa fil-missier. Aħna tkunna din il-fidi sħiħa f'Ġesu. Inkunu kif Ġesu jixtieqna inkunu. U tal-aħħar qegħdin naraw rajna diversi f'dawn il-katekeżijiet eżisti. Rajna diversi aspetti tal-fidi mhux ħanoqgħod imur fuqhom, però iżda tal-aħħar kont qed nifoka aktar dwar il-fidi u l-barkiet ta' Alla. Il-barkiet kbar illi tatina il-fidi. U rajna kif il-fidi tiftaħ il-bib għal-qawwa ta' Alla, rajna kif għandna nitolbu bil-fidi, illum sejrin naraw kif nitolbu bil-fidi fl-isem ta' Ġesu. Biex nifhmu dan ftit ħammurru għal-Vanġelu skont San Ġwan kapitlu 14 minn vers 12 sa vers 14. Isli dejjem ikollkom il-Bibja magħkom f'daw il-katekiżijiet, ħalli l-kelma Alla mhux biex tisimgħuha ma titalmu tqalbuha, tfittxuha, taqrawha, timmarkawha jekk tridu ħalli tkun tista' tgħinkom fil-ħajja personali tagħkom. John 14 minn vers 12 sa vers 14. Tassew ngħidilkom min jemmen fija wkoll qed jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien. U akbar minn dawn qed jagħmel għax jiena sejjer għand il-missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jien nagħmilha biex il-missier ikun glorifikat permezz ta' Ibnu. Iva, jekk titolbuni xi ħaġa f'ismi jien nagħmilha. Eżisti, dal-klim Ġesu qalu. Dal-klim Ġesu wedu. Dal-klim Ġesu qed jgħidu lilek issa. Dal-klim Ġesu qalu l-apostli fl-aħħar ikla tiegħu fil-Vanġelu skont San Ġwan. Din l-ikla ta' intimità wara l-Ġesu jaħsellhom saqajhom. Jagħmel diskors twil. Kapitlu 14, 15, 16, 17, 4 kapitli sħaħ. Diskors twil, diskors ta' intimità. Il-Ġesu jgħidilna f'daw l-aħħar momenti qabel ma jmur għand il-missier. U waħda mill-aħħar affarijiet li Ġesu jgħid hija din li smajna llum li ħanerġu nisimgħuha. Imma nixtieqkom tisimgħuha bl-ispirtu li qalla Ġesu f'dan il-mument intimu. Din mulej mhux qed jgħidha fil-bidu tal-predikazzjoni tiegħu, qed jgħidha lejn l-aħħar, qed jgħidha f'kuntest kbir ta' intimità. Immaġina, da diskors ta' Ġesu, jekk aħna l-Ġesu nħobbuh, iridu nisimgħuh eżistijaj bl-ispirtu li Ġesu qalu. Immaġina kieku inti qed ftit sigħat il-bot minn mewt ta' ommok u missierek, ta' martek, ta' wliedek. U qiegħed tisma' l-aħħar kliem. Fl-aħħar ftit sigħat, l-aħħar 24 siegħa li għandek magħhom. Kemm isir prezzjuż dak il-kliem, kemm jibqa' jidwi f'moħħok, f'qalbek. U ħafna l-ispirtu li aħna rridu nilqgħu din il-kelma tal-Alla eżistijaj. Xi drabi kemm hija nieqsa u l-imħabba tagħna li Ġesu. Meta l-kelma tiegħu noħduha for granted. Meta l-kelma tiegħu nagħmlu minnha dibattiti, diskussjonijiet. Imma ma noħduwiex kif kien ħobbijiet San George preka. Leħen il-maħbub. Kemm sabiħa. Xer fil-mulej ta' Hilton George li jsejjaħ il-Vanġelu leħen il-maħbub. Għax il-Vanġelu klim Ġesu li aħna imsejkin biex inħobbu għax nafu kemm iħobbna. U allura klim tiegħu u f'dan il-kuntest ta' intimità ta' mħabba. U f'din l-intimità ta' mħabba tiegħu lejna jiena ġi nisimgħu dan il-kliem. Mulej qed jgħidlek. Tassew ngħidilkom. Min jemmen fija wkoll qed jagħmel l-opri li qed nagħmel jien. U akbar minnhom qed jagħmel għax jien sejjer għand il-missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jien nagħmilha
biex il-Missier ikun glorifikat permezz ta' ibnu. Iva, jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jien nagħmilha. Ħa nieħu ftit aspetti minn dil-kelma tal-mulej u naraw x'qed jgħidilna. Hawnhekk il-fidi Ġesu qed jorbot ma' li nitolbu xi ħaġa f'isem Ġesu. Li nitolbu f'isem Ġesu xi jfisser? Ma jfissirx li jiena nagħmel talba mbagħad fl-aħħar ngħid f'isem Ġesu. Issa okej, aħna nagħmluha. Pereżempju fil-quddiesa, fit-talb tal-liturġija tal-Ewkaristija, nagħmlu t-talba ngħidu nitolbu. U Alla nagħmlu t-talba mbagħad ngħidlu bibnek Ġesu Kristu Sidna. Pietru Ġwanni meta fejqu dak il-matub Fatti kapitlu 3 għallulu depu fid-damandix imma minn dak li għandi se nagħtik f'isem Ġesu Kristu qumu imxi. Li nixtieq nenfasizza li nitolbu f'isem Ġesu mhix formula talba miktuba biex ngħidha, abrakatabra, magic wand, mhix hekk. Li titlob f'isem Ġesu huwa li titlob fil-persuna ta' Ġesu. Fil-mentalità biblika l-isem jirrifletti il-persuna. Tajjeb, mela mhix xi ħaġa maġika l-isem Ġesu. Issa li inti titlob f'isem Ġesu, allura jfisser li inti titlob faqda mal-persuna ta' Ġesu. Issa li inti tkun maqut miegħu. L-aqda tagħna ma' Ġesu hija l-intimità tagħna miegħu. Li tiġi mill-kelma, mill-Ewkaristija u mill-Ispirtu Santu. U għall-Ispirtu Santu li daħħalna f'intimità kbira ma' Ġesu. Kemm aħna xejn mingħajr l-Ispirtu Santu eżistej. Ġesu jibqa' figura tal-istorja. Il-Knisja tkun istituzzjoni. Is-sagramenti sempliċiment riti. Il-kelma talla sempliċiment guidebook. Mingħajr l-Ispirtu Santu eżistej. Il-Papa, l-isfijiet, is-saċerdoti huma leaders ta' management. Senior managers l-isfijiet, il-Papa CEO, Chief Executive Officer, il-kappillani, il-managers, l-evangelizzaturi, il-marketers li jagħmlu l-marketing, u n-nies huma l-consumers li jridu l-prodott tagħna mingħajr l-Ispirtu Santu hekk il-Knisja. Mingħajr l-Ispirtu Santu eżistij m'hemmx ħajja ta' talb, m'hemmx intimità, Ġesu ma nafuhx. Ma nafuhx. Kemm nippruvaw ngħixu xi drabi tansara mingħajr l-Ispirtu Santu. X'ħasra fil-Knisja meta jiġri tagħna. X'ħasra meta żwiġġ tiegħek tgħixu mingħajr l-Ispirtu Santu. Meta s-saċerdozzu tiegħek tgħixu mingħajr l-Ispirtu Santu. Meta l-ħajja reliġjuża tgħixha mingħajr l-Ispirtu Santu. Eżisti biex aħna nistgħu ikonna din il-fidi li nitolbu f'isem Ġesu, li nkunu f'Ġesu, għandna bżonn il-qawwa tal-kelma, il-qawwa tal-Ewkaristija, il-qawwa tal-Ispirtu Qaddiż. Biex aħna nkunu f'intimità miegħu. Għax meta inti titlob f'isem Ġesu, allura titlob skont dak li huma x-xewqat ta' Ġesu, u Ġesu qalilna jġid biex nagħmel l-irda tal-Missier, allura nitolbu skont ix-xewqat tal-Missier. Nitlob f'isem Ġesu ġifier jiena f'Ġesu. Aħna xi drabi, aħna u Ġesu narawna distinti minn xulxin. Mhijiex hekk, aħna bejna u bejn Ġesu seħħ żwieġ. Seħħet għaqda. Aħna u Ġesu sirna ħaġa waħda. Ġesu qalilna min jiekol ġismi u jixrob demmu jibqa' fija u jiena fih. Aħna nsiru ħaġa waħda mal-mulej. U daqskemm aħna ħaġa waħda miegħu b'mod spiritwali, b'mod sagramentali, mod eżistenzjali, fl-intimità tar-ruħ tagħna. Allura meta aħna intimi miegħu nistgħu nitolbu verament fih u f'ismu, aħna nistgħu mmorru quddiem il-Missier ma' Ġesu u f'Ġesu. Għalhekk il-Knisja fil-quddiesa it-talba li tagħmel ngħidu talba Ewkaristika. Tagħlaq bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla mis-sirri tista' kollox. F'dak il-mument
it-talb kollu li għamlet il-Knisja qabel, għal-Knisja fuq dil-art, għal-tmexxija tal-Knisja, għall-erbuħ tal-Purgatorju, faqda mal-qaddisin fil-ġenna, dan kollu isib il-quċċata tiegħu fi Kristu nistgħu noffru dan it-talb kollu għand il-Missier. Il-liturġija tal-Knisja kemm sabiħa li teoloġikament hija perfetta. Imma xi drabi dak li aħna nitolbu b'mod daqshekk teoloġiku perfett waqt il-quddiesa, xi drabi ma jissarrafx fl-ispiritwalità tagħna ta' kuljum. Id-dimensjoni spiritwali tal-liturġija, l-istruttura teoloġika, l-qafas spiritwali tal-liturġija, irid isir anke l-istruttura u l-qafas spiritwali tat-talb tagħna. Aħna fil-liturġija fil-qudies f'Ġesu immorru għand il-Missier. It-talb huwa indirizzat lill-Missier fil-fatti fil-quddiesa mhux tant lil Ġesu, għax aħna nitolbu maqudin ma' Ġesu lill-Missier. U allura anke fit-talb tagħna fil-ħajja ta' kuljum irridu nidraw kif aħna din maqudin mal-mulej qed nitolbu f'ismu lill-Missier. Dan joħroġ ukoll fil-liturġija tas-sijad dik ngħidu l-abbrevjar dawk minnkom li titolbuh. Hemmhekk hija ċara li t-talb huwa kollu indirizzat lill-Missier għax aħna qed nitolbu f'Ġesu u ma' Ġesu lill-Missier bil-qawwa tal-Ispiritu Sant. Mela, dan il-fidi li Ġesu qed jitkellem minna fl-isem li nitolbu bil-fidi f'isem Ġesu, li nitolbu f'isem Ġesu, li nitolbu maqudin ma' Ġesu, li nitolbu fil-persuna ta' Ġesu, li aħna insiru ħaġa waħda miegħu. Għalhekk mhix kwistjoni ta' fidi mulej fejjaqni u dan nitolbulek fi Kristu Sidna Amen. Jew f'isem Ġesu Kristu kensen u nagħlek il-tfiq. Mhix sempliċiment hekk. Hemm dil-laqda ma' Ġesu. Darba meta kien hemm xi ħadd qed jipprova jkeċċi xi fit-Testament il-ġdid, no? Għal xejn ma kienx hemm f'Ġesu. Ix-xitan jgħinu lilkom ma nafkomx il-Pawlu, nafu il-Pawlu għax huma qut ma' Ġesu, ma lilkom le. Aħna sisti jridu nikbru f'dil-intimità tagħna mal-mulej u mbagħad meta nikbru fl-intimità tagħna ma' Ġesu, nistgħu naraw il-fidi li tagħmel il-mirakli. Bekk nistgħu nitolbu verament f'ismu. Issa Ġesu x'qed jgħid hawnhekk għal min jitlob f'ismu? Qatt jagħmel l-opri li qed nagħmel jien u akbar minnhom qatt jagħmel għax insejjer għand il-Missier. Ġesu qed jgħid li min jemmen fih jagħmel l-opri li qed jagħmel hu. Mhix ċajta. Mhix ċajta. Dawn huma aspetti tal-Vanġelu tant drabi aħna ma nipritkawhomx. Ġifieri jekk jiena ngħidlek, Ġesu jippretendi minnek li inti tagħmel li kien jagħmel hu. X'tgħidli? Ma nafx weġibt f'qalbek, imma jiena ħanwieġbek bil-kelma t'Alla. Tassew ngħidilkom min jemmen fija u wkoll qed jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien u akbar minnhom. X'kienu l-opri li kien qed jagħmel Ġesu? Ixandar il-kelma, jaħfer l-edewwa tiegħu, ifejjeq il-morda, ikkeċċi xjaten, qajjem il-mejtin. Dawn huma l-opri li kien qed jagħmel Ġesu. U qed jgħid li aħna wkoll qatt nagħmlu daw l-opri, qatt nagħmlu daw l-imejjel tiegħu. Eżistijaj, irrealizzaw kemm ħafna drabi l-fidi tagħna aħna rbatniha ma li nosservaw xi liġijiet, ma li nagħmlu xi affarijiet tajbin, ma li ngħidu talba l-emmulaw immorru l-qudies tal-ħadd u hemmhekk orrajt naħsbu li qed nagħmlu il-maximum mhijiex hekk. In-Nisrani u dak li jgħix il-Vanġelu mod sieħ u dan huwa aspetti tal-Vanġelu xi drabi la nipritkawhom biżżejjed, jew forsi ma nifhmuhomx biżżejjed, jew ma nagħtuhomx importanza biżżejjed. Ma nafx neqbad ngħid eżatt. Imma hawnhekk qed juruna dimensjoni oħra tal-ħajja nisranija. Il-mulej iridna bħalu. Qatt irid qed jgħid min jemmen fih jagħmel l-opri li qed jagħmel hu. Il-Missier jistenna minna li aħna nagħmlu dak li kien jagħmel Ġesu. U da mhux bil-qawwa tagħna daqskemm aħna maqudin miegħu kif diġà qedna bil-qawwa tal-Ispiritu Sant. Fil-fatt il-Knisja tal-bidu mhux hekk kienet. Ġesu pritka, l-apostli pritkaw. Ġesu fejjeq il-morda, l-apostli fejqu l-morda. Ġesu keċċa xjaten, l-apostli keċċew ix-xjaten. Ġesu ħafer, l-apostli ħafru.
Ġesu qajjem il-mejtin, l-apostli qajmu il-mejtin. U daw l-affarijiet ma spiċċawx ma' żmien l-apostli, għaw min għaw insara li ngħidulhom cessationists illi daw l-affarijiet waqfqu mal-mewt tal-aħħar apostlu. Il-Knisja Kattolika din ma temminix assolutament li daw l-affarijiet li nimxu kif kien jimxi l-mulej jibqgħu għaddejjin fil-Knisja. Għal xi l-kelma talla ma nistgħux inqassuha. Il-qawwa tal-Ispiritu Santu ma nistgħux ngħidula taħdimx. Imma hawnhekk iridu nirrealizzaw Ġesu ara kif qed jgħidha lilek din. Jekk int temmen fija int qed tagħmel l-opri li qed nagħmel jien. Jekk hemm bżonn iġġib fejqan fil-familja tiegħek, temmen f'Ġesu li jagħtik il-qawwa li inti tfejjaq il-weġġat tal-familja tiegħek. Lest li tkun bħal Ġesu strument ta' fejqan fil-Knisja, fis-soċjetà, fiż-żwieġ tiegħek ma' wliedek fuq il-post tax-xogħol bejn il-ħbieb, lest li tagħmel dawn l-opri li kien jagħmel Ġesu? Lest li bħal Ġesu tieqa fil-qawwa tax-xitan fil-ħajja tiegħek? Nagħmlu l-opri li għamel Ġesu. Ġesu ġiret ix-xitan meta mar jittantaħ personalment, mela anke aħna niġġieldu x-xitan meta jittantana personalment. Ġesu kirċa x-xitan min-nies, mela anke aħna nkeċċu xjatem min-nies. Ix-xjatem miż-żwieġ tiegħek, ix-xjatem mill-parroċċja tiegħek, ix-xjatem minn uliedek, ix-xjatem li jduru madwarna. U ma noqgħodux nibżgħu u ngħidu li x-xitan jeżisti. Ma mhux fl-estremi li waħlu kollox fi xitan u xejn mut-tortana għax dak estremi ieħor. Imma li ngħidu x'ta ma jeżistix ma tagħmel xejn hija gidba. Anzi, nħallu n-nies jaqgħu vittma tax-xitan u aħna suppost ir-rajja niftħulu majnejhom, nagħlqulu majnejhom iktar biex jibqgħu vittma tiegħu. U nagħtu kont il-Alla għal din l-attitudni. Ġesu l-kelma kien jagħtiha anke meta kien jopponuh u għatta mill-opri li kien jagħmel li jagħti l-kelma li juri l-verità anke meta jopponuh. Aħna lesti li bħal Ġesu. Il-fidi tagħna twassalna biex ngħidu dak li Ġesu għandu xi jgħid. Li nwasslu r-rida tiegħu, li nwasslu l-kelma tiegħu, anke kif salbuna, anke kif persegwitawna, kif waqgħuna ċajt. Imma l-fidi tagħna twassalna biex insiru bħal Ġesu. Ġesu li ħafer fuq is-salib, il-fidi tagħna fil-mulej twassalna li aħna nagħmlu din l-opra tal-maħfra lill-edewa tagħna, lil min jippersegwitana, mhix faċli. Għalhekk irdu kunu maqudin, għalhekk is-sens ta' intimità, għalhekk id-diskors li qed qabel il-qawwa tal-kelma, l-Ewkaristija, l-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna bil-qawwa tagħna m'aħniex ħanaslu. Ġesu jgħid mill-fidi, min jemmen fija jasal biex jagħmel dawn l-affarijiet. U Ġesu jgħid li aħna nagħmlu ikbar milli jagħmel huwa. Mamma mija, x'jiġifieri ħajamlu ikbar milli jagħmelu? Ikbar milli jagħmelu. Jeżisti San Pietru għamel ħwejjeġ ikbar milli għamel Ġesu biex ngħidlek umanament. San Pietru fritka darba konverta 3000, it-tieni darba ikkonverta 5000 u saru nsara ħaġa li f'Ġesu ma saritx. Okej, nies imxew warajh ma ġarax dak li ġara fil-Knisja tal-bidu. Ara x'il-mulej irid ikompli aħdem fil-Knisja, jinħeba ġewwa fiha biex ngħidlek u jkompli jinqla bina. U għaliex jgħidilna xina sejjerant il-missier? Għalhekk ħadd tagħmlu ħwejjeġ akbar. Għaliex meta Ġesu marant il-missier talab għalina biex jibgħat fuqna l-Ispirtu Santu. U meta ġie l-Ispirtu Santu fuq il-Knisja, meravilja. Meravilja, xi drabi aħna Knisja ta' qabel Pentekoste, biżgħin fiċ-ċinaklu, maħniex nimxu fil-qawwa talla, biq teħta qalb imwerwrin. Mentri aħna rridu nkunu Knisja Pentekostali, Knisja mimlija bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, Knisja li toħroġ il-barra, Knisja li xandar, Knisja li tagħmel mirakli, Knisja li tfejja, Knisja li teħles in-nies mill-qawwa tax-xitan, Knisja li tqajjem in-nies mill-mewt tagħhom. Imma tinja Knisja tkun mimlija bl-Ispirtu. Bl-Ispirtu, maquda ma' Ġesu. Kif spjegajt f'katekeżijiet ta' qabel, bit-talb u bis-sawm mhux Knisja li tgħix fil-uman, fil-ġisem, fil-raġunamenti umani, fil-loġika tagħna, fil-qawwa tagħna, fil-proġetti tagħna, fil-pjanijiet tagħna. Le eżisti Ġesu ridna nagħmlu l-opri tiegħu mhuwiex l-opri tagħna. U Ġesu jaraq billi jagħmilna dil-weda iva. Jekk titolbu xi ħaġa fis-smina nagħmilha ma qabel jgħid. U jekk titolbu xi ħaġa fis-smina nagħmilha biex il-missier ikun glorifikat permezz ta' ibnu. Għaliex il-mulej jrid iwettaq daw l-opri tiegħu kollu tinsemmu biex il-missier
ikun glorifikat. Ġesu laqqas jiġbed l-attenzjoni fuq u fil-Vanġelu skont San Ġwan. Il-missier ipoġġih fiċ-ċentru kontinwament. Dejjem il-missier jimmaġiġna merdeta missieri. Min rali l-missieri. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-missier huwa d-destinazzjoni aħħarija. Ġesu jurina l-missier. Allura anka kull ma jiġri, kull ma għamel il-mulej biex jurina l-missier, hekk il-Knisja, iċ-ċentru tagħha mill-Knisja mhijiex imma huwa Ġesu. Kull ma l-mulej jagħmel permezz tagħna biex jigglorifika l-missier, u kull ma taħna fil-Knisja biex nigglorifikaw il-Ġesu, biex Ġesu permezz tagħna jigglorifika l-missier. X'inhi l-iskop ta' dan kollu? Li ma nkunux aħna fiċ-ċentru. Esti. Jekk aħna rridu nibqgħu fiċ-ċentru, ma nista' naraw il-mirakli tal-Alla. Ma nista' nkunu Knisja li l-mulej jrid jużana bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu. Jekk aħna moħħna fina nfusna, l-importanti li hemm ismek fuq il-lapida tal-Knisja, l-importanti li hemm ismek fuq il-monument bil-flus li inti tajt imwaħħlin mal-bank u ma nafx fejn eżisti. Jekk aħna rridu nipperpetwaw lil nfusna u mhux nagħtu glorja l-Alla, allura ma nistgħu qatt nesperjenzaw il-qawwa tal-Ispirtu Santu. L-Apostli ma baqgħux aktar huma fiċ-ċentru permezz tas-salib. Ġesu għandu kedda kbira biex lilna jfarrakna u jkissirna. Nafx qed ngħid. L-Apostli farrakhom u kissirhom fuq il-Kalvarju, ġabhom fix-xejn. U rihom kemm huma miżerja, kemm huma xejn, kemm ma jistgħux joqogħdu fuq il-qawwa tagħhom għax meta ġew assjunnu kollha telquh. Tlef id-dixxiplu maħbub għax baqa' ma' Marija. Marija sammitu hemm. Aħna jekk ma narfux ix-xejn tagħna, Alla jurjunna bil-fallimenti tagħna, bid-dnub tagħna, billi nqogħdu nasqu fl-ilma, billi nagħmlu proġetti fil-parroċċi, fil-kunventi li ma jiswa l xejn, ma jrendu l-xejn, jisfaw fix-xejn. Ħela ta' flus, enerġiji u persuni, bla frott ta' xejn. Iva eżistijaj. Il-mulej kapaċi ħallina hemmhekk sakemm numiljaw lil nfusna u nirrealizzaw li aħna mingħajru maħna xejn. U ma nibqgħux nagħmlu aktar il-proġetti tagħna ma nagħmlu proġetti tiegħu. U naraw li f'kollox iridu li jkun glorifikatu u mhux naqraw il-proset tagħna kemm aħna kapaċi, kemm jirnexxielna. Kemm aħna fiċ-ċentru ta' dak li qed jiġri. Le. Biex il-missier ikun glorifikat. Ejjew nindmu fil-Knisja mid-dnub tal-vanaglorja. Ejjew nindmu mill-Knisja mid-dnub tal-vanaglorja. Saċerdoti, reliġjużi, mexxejja, leaders, evangelizzaturi. Ejjew nitolbu maħfra jiena magħkom meta waqajna fid-dnub tal-vanaglorja, meta ma tajniex il-glorja lil Alla, meta dak li għamilna mhux biex Alla jkun glorifikat u msebbaħ, imma biex aħna nkunu magħrufa, maħbuba, apprezzati. Imniżnin fl-istorja, filmjati fuq it-television, ġejna fl-aħbarijiet ma nafxiex. Kemm faċilment aħna nkunu motivati minn dawn l-affarijiet. Il-qaddisin kienu motivati mill-imħabba li Ġesu, l-imħabba li l-bniedem li l-proxmu u li Alla u l-bniedem li qed ibati jkunu fiċ-ċentru ma mhux huma. Qaddisin fiċċew li jinħbew u jħallu l-Alla joħroġ id-dawl tagħhom. Mhux jippruvaw joħorġu huma dak id-dawl. Meta nkonna din ix-xewqa fina li verament Alla jkun glorifikat, allura mulej mbagħad jista' jużana. U mbagħad eħe nistgħu nesperjenzaw dal qed Ġesu, iva, jekk titolbuni xi ħaġa f'ismi jien nagħmilha, għaliex biex il-missier ikun glorifikat. Ċikultanti aħna toġobna l-kelma jekk titolbu xi ħaġa f'ismi jien nagħmilha, Ġesu wedna li jekk nitolbuh jagħmilha, imma x'in il-motivazzjoni tagħna li inti tgħix ħajja aħjar bil-grazzja li jagħtik, li inti tħossok aħjar, jew biex dak li jagħtik inti tigglorifika lil Alla, turi l-Alla fid-dinja, twassal il-messaġġ tal-mulej, jew biex iduru miegħek innifsek il-grazzi li titolbu. Ejjew nimmaturaw fil-fidi tagħna eżistijaj, nibdew nitalmu nitolbu dawk l-affarijiet li jaħtieġu fisem il-mulej maqudin ħaġa waħda miegħu biex ikun glorifikat Alla fil-ħajja tagħna u fil-ħajja tal-Knisja. U jekk nagħmlu dan, il-mulej jagħtina slim eżistijaj u jalla inkonna opportunitajiet nikbru, insibu ċirkostanzi biex nikbru fil-fidi ħalli aħna wkoll nagħmlu l-opri tal-mulej u kull ma nitolbu fisem Ġesu naqilgħu fil-ħajja tagħna biex Alla
ikun glorifikat f'ħajjitna.